nirringrazzja lil dawk kollha li qegħdin u li kienu fit-tmexxija tal-Ger Workers Union għall-ħidma tagħhom għal pajjiżna matul is-snin. Kif nirringrazzja lin-nies kollha li jagħtu l-kontribut tagħhom fil-kamp trade unionistiku. Dan ngħidu bħala Prim Ministru li mal-qasam trade unionistiku mhux dejjem meta tpoġġi bil-qiegħda taqbel, anzi jkun hemm ħafna lok fejn wieħed ma jaqbilx. Iżda din hija l-essenza tad-demokrazija, din hija l-essenza tad-dialogu soċjali. Li nippruvaw nilħqu lil xulxin, nifhmu lil xulxin u nimxu il qudiem flimkien. Id-dinja llum mhux talli ma tingħarafx minn 75 sena ilu. Pajjiżna mhux talli ma jingħarafx minn 75 sena ilu. La d-dinja laqqas pajjiżna ma jintaraf minn 10 snin, 5 snin ilu. Tant kemm huwa ir-ritmu għaddej maġġel u aktar ma jgħaddi żmien, aktar ir-ritmu tal-kambjament ikun qiegħed isir b'mod tax-xogħol qed jinbidel b'mod enormi. Nixtieq nibda minn pajjiżna ma mbagħad nixtieq nagħmel riflessjonijiet pjuttost wiesa dwar in-natura tax-xogħol. Illum il-ġurnata qegħdin nerġgħu nitkellmu dwar l-isfida minn nifisha tan-natura tax-xogħol. Kif niġi kwantifikat ix-xogħol, l-isfidi l-kbar li hemm għalli ġej. Illum l-isfida tagħna bħala pajjiż mhijiex dik li kienet 6-7 snin ilu. Fejn 6-7 snin ilu l-isfida tagħna kienet kif ħajkun hawn postijiet tax-xogħol biżżejjed għal ħaddiema tagħna. Għaliex il-lista tan-nies fuq id-disimpjieg kienet qiegħda dejjem titwal. Għaliex kellna nies illi jridu jaħdmu u ma jistgħux isibu jaħdmu. Għaliex kellna sitwazzjoni ta' kumpaniji li jiġu fuqna u jgħidulna aħna qegħdin nagħmlu aktar milli nistgħu billi nżommu lil ħaddiema minkejja li m'għandniex xogħol biżżejjed għalihom. Iva, l-opportunità kif nara li naf li diġà bdiet tagħmel il-Ger Workers Union u Union soħra illi jirrappreżentaw lil dal-ħaddiema. Għax l-essenza minnha nnifisha tas-solidarjetà internazzjonali, ta' dak li jaqqat il-ħaddiema kullimkien, ta' dak li ġara fl-Istati Uniti fl-ewwel ta' Mejju, ta' ħafna snin ilu, li kull sena niċċelebraw fil-pajjiżi kollha tad-dinja, hija li int fejn int il-ħaddiem irid ikun wieħed u maqut. Allura xejn ma jagħmel sens illi dan il-pajjiż xkejken tagħna nippruvaw nifirdu bejn ħaddiem u ieħor. Iridu noqogħdu attenti iva, u hawnhekk tidħol ir-rwol tal-unions ukoll. Illi ma jkunx hemm min jabbuża, speċjalment minn ħaddiema barranin, sabiex jimmina id-drittijiet tal-ħaddiema Maltin. Imma it-triq il-qudiem mhijiex il-ħitan. it-triq il-qudiem mhijiex li tagħlaq il-bibien. Biex dal-persuni qed jikkontribwixxu għas-suċċess tagħna b'mod importanti. Triq il-qudiem huwa li nimmaneġġjaw. Jan tagħna hu li nkomplu noħolqu x-xogħol. Xogħol li jkun aħjar, xogħol li jħallas aħjar, xogħol li jkompli jagħti d-dinjità. Il-pjan tagħna huwa li nibqgħu naraw li l-employers jkunu qed jtejbu l-kundizzjonijiet tax-xogħol għal ħaddiema u li ninkoraġġixxu aktar ħaddiema biex jidħlu membri ta' trade unions. U nħares il-qudiem li nkomplu d-diskussjoni dwar kif nistgħu naraw illi dawk il-ħaddiema li jibżgħu jew jiġu imbeżża milli jidħlu membri f'union tal-għażla tagħhom jistgħu inneħħulhom din il-barriera minn qudiemhom. X'inhi ċ-ċavetta għal għajxin aħjar, għal jobs aħjar. Il-kelmija waħda, edukazzjoni. L-edukazzjoni hija l-għodda prinċipali, mhux waħdina, imma prinċipali għad-dinjità, hija l-għodda
prinċipali għal mobilità soċjali, hija l-għodda prinċipali għal ġlieda kontra il-faqar. U għalhekk irridu naraw kif inkomplu nħajru aktar tfal illi jkomplu jistudjaw l-istituzzjonijiet tagħna. Għalhekk irridu nkomplu naħdmu biex il-garanzija żgħażagħ li aħna bir-regoli Ewropej ma nikkwalifikawx għalija għaliex għandna diġà ħafna illi jaħdmu. Imma xorta qed inwettquha il-garanzija żgħażagħ fejn kull tifla u tifel li ma tkomplix l-iskola u mhux qiegħda taħdem qegħdin nittargetjaw fuqha mod individwali billi ngħid illi dialogu soċjali huwa dialogu importanti. Tafu li bħalissa u għandi nota hawnhekk xtaqt nitkellem ftit dwar l-azzjonijiet tal-MUT. Naħseb imma illi tajjeb illi nagħtu ftit ta' żmien. Ngħid biss u l-uniku messaġġ tiegħi llum huwa li l-bib tad-diskussjoni tal-Gvern huwa miftuħ beraħ u nħarsu l-quddiem li npoġġu bil-qiegħda biex nevitaw azzjonijiet industrijali b'mod ta' sens komun u b'mod li nistgħu nimxu l-quddiem. Dan huwa l-messaġġ tiegħi kemm l-MUT kif ukoll lill-imsieħba soċjali kollha. Maħniex perfetti, hemm forsi min jipprova jitfa' ħsejjes mill-ġnub biex il-messaġġ li jkun ċar jipprova jiġi distorted. Naħseb li jekk ikun hemm rieda tajba nistgħu naslu. Lil minn hekk inħares il-quddiem ħbieb tiegħi li nkomplu naħdmu flimkien. Nirringrazzja l-Care Workers Union għall-ħidma proattiva tagħha matul iż-żminijiet. Nirringrazzja l-Unions kollha tal-pajjiżna li għax-xogħol li qegħdin jagħmlu mhux se naqblu dejjem imma d-direzzjoni tagħna hija dejjem waħda l-istess. Ntejbu il-kondizzjonijiet tal-familji u tal-ħaddiema Maltin u Mawċin. Nirringrazzjakom.